Ftit ġimgħat wara li nfetaħ ċentru li fih jilqa' persuni bid-dimensja fl-Imtarfa, l-infermiera u l-familji tal-anzjani ġaqet jaraw il-frott li qed iħalli. Iċ-ċentru fl-Imtarfa sar b'investiment ta' 75,000 euro. Dan huwa l-ewwel tax-xorta tiegħu f'pajjiżna u anke fl-Ewropa, kif dan qed jaqdi l-funzjonijiet tiegħu kemm matul il-ġurnata kif ukoll bil-lejl. Wan jużar dan iċ-ċentru fejn hemmhekk anke fl-ispirtu tal-miliet stajna ninnutaw ħaddiema dedikati jaħdmu f'ambjent inklusiv għal 12 il-persuna bid-dimensja. Tkellimna mal-infermier David Zerafa li ma naspjegax attivitajiet isiru ta' kuljum ma' dawn l-anzjani sabiex iħalluhom jibqgħu ikkonċentrati. Kemm jista' jkun l-attivitajiet ikunu familjari li huma normalment jagħmlu fid-djar. Ġifieri ma nitolbu xejn speċjali li huma jħossuhom kondi. Mela nibdew dawk li nsejħulhom għandna active u għandna il-passive exercises. X'inhuma? Active li huma ħajħadmu daqsxejn moħħhom. Mela għandek puzzles, għandek eżerċizzi, għandek cooking sessions, affarijiet żgħar, ġifieri xejn speċjali. Mbagħad għandek il-passive li se taqgħu quddiem television. Norhom il-qudiesa ta' kuljum, norhom jgħidu r-riżorju. Kif intqal dan il-post ġiet disinjat sabiex kemm jista' jkun iqarreb l-ambjent ta' dar bi kmamar bħal kċina u kamra tas-salott. Dan is-servizz jingħata mingħajr ħlas bħala inizjattiva biex iservi ta' appoġġ lil qraba tal-persuni bid-dimensja. L-infermier Zerafa żied jgħid li qed ikollhom rispons ferm pożittiv fil-kundizzjoni tal-anzjani. Meta jaraw li hawnhekk huwa post safe għalihom, huwa conductive għalihom, u fl-istess respite anke għan-naħa tal-carers, il-feedback li jkollna wara li jitilqu hawnhekk ikun li l-persuna tkun iżjed attiva d-dar, iżjed konċentrata u inqas ikollhom tidwir kif jagħmluhom is-soltu, allura jkun iżjed il-kondizzjoni tiegħu jarawha titjib. Iċ-ċentru ta' matul il-jum jiftaħ fis-7:30 ta' filgħodu sa' 6 ta' filgħaxija filwaqt li jiġi provdut ukoll is-servizz ta' matul il-lejl. Intant dan mhuwiex l-unika ċentru f'Malta kif ħalsaf jiġi wkoll inawgurat ċentru ieħor simili għal persuni bid-dimensja.